Żewġ sħarriġ tal-opinjoni pubblika ppubblikati fi tmiem il-ġimgħa jagħtu vantaġġ medju ta' 7.2% lill-Prim Ministru f'dik li hija fiduċja mal-elettorat. Dan f'nofs leġislatura u f'mument fejn il-gvern jinsab taħt attakk aggressiv mill-oppożizzjoni nazzjonalista li marret f'atmosfera elettorali b'kampanja ġbir ta' fondi saħansitra organizzata tul il-jum tal-Ħadd. L-ewwel sħariġ kien ippubblikat il-ġimgħa mill-programm Xarabank u dan wera li Joseph Muscat gawdi kważi 11% appoġġ aktar minn Sajjen Busuttil. Fil-waqt li dak tal-Malta Today ippubblikat il-ħadd filgħodu ta' 4% aktar fiduċja lil Joseph Muscat. Fiż-żewġ każi l-istħarriġ sar fil-bidu tal-ġimgħa. B'hekk dawn saru qabel id-dehra tal-Prim Ministru f'disset nhar l-Erbgħa u l-konferenza dwar it-tliet snin gvern nhar il-ġimgħa filgħodu. Il-Prim Ministru baqa' jżomm vantaġġ bħalma wara kollox għamel il-Partit Laburista minkejja li bħalissa il-mexxej tiegħu huwa ffokat fuq il-gvern bilan li ħarsu tibqa' primarjament fuq id-direzzjoni tal-pajjiż. Tant li fil-programm dis-sett iddikjara li din hija l-prijorità tiegħu għalissa biex ħajja in-nies tibqa' tinbidel għall-aħjar. Fuq kollox mill-istħarriġ ta' Xarabank jispikka wkoll kif aktar minn 44% b'fema pożittiva li l-maġġoranza tal-Maltin u l-Awċin huma sodisfatti bil-prestazzjoni tal-gvern. Fil-fatt kienu biss 27% li taw opinjoni negattiva. B'hekk jirriżulta li 17% aktar huma kuntenti bil-bidla fid-direzzjoni li ġab dan il-gvern.